Fl-ewwel 5 snin il-Partit Nazzjonalista joffri proposta oħra għat-traffiku li hija opt-in u għal dawk il-familji li jużaw il-karozza għal bżonnijiet biss. Hekk spjega l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt attività li saret it-tlieta fil-għaxija f'San Pawl il-Baħar fejn tkellmu wkoll li kandidati kollha ta' 12 distritt. Matul din l-attività Alex Borg ħabbar proposta għal dawk li ma jagħmlux ħafna użu mill-karozza. Proposti li se jħallu aktar flus fil-but. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li se jippubblika l-istudji kollha tal-proposti. Sabiex ninċentivaw in-nies ovvjament li jużaw inqas il-karozza ma jibqgħux dipendenti mill-karozza u jużaw affarijiet alternattivi, jekk inti bdil karozza tiegħek tagħmel sa 500 kilometru fis-sena ma tħallas l-ebda ammont fuq il-liċenzja. Sa 500 kilometru fis-sena. Jekk tagħmel bejn 500 kilometru u 5000 kilometru fis-sena, inti tħallas sa massimu ta' 80% tal-ammont tal-liċenzja li s-soltu tħallas sa 5000 kilometru. Ovvjament prorata, ġifieri jekk tagħmel 3000, tħallas ħafna inqas minn 80%. U waraw kemm ħatifrankaw fuq il-liċenzja tagħkom. Min-naħa tiegħu Charles Azzoppardi sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu proposti konkreti fl-edukazzjoni fosthom żieda ta' 25% fl-istipendji kif ukoll l-Skills Wallet. David Bonello spjega li gvern ġdid nazzjonalista jagħti r-riżorsi meħtieġa lill-Immigration Appeals Board fil-waqt li jara li jkun immexxi minn maġistrat. Ivan Castillo saq li gvern ġdid nazzjonalista kommess li jerġa' jiftaħ l-assist tal-pulizija għas-sigurtà tar-residenti. Grazzi għall-Galja għalet li dejjem ħadmet għal ġid tal-poplu fosthom brabta mal-każ tal-iskola fil-Wardija fejn se jkollhom jaċċettaw l-istudenti mis-sena d-dieħla. Joseph Grech qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista jagħmel kampanja pożittiva u għalhekk dan il-mument li nagħtu ġdid lil pajjiżna. Anton Mifsud qal li t-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni qed tindirizza inġustizzja kbira li qed jaffaċċja l-poplu. Jonathan Muscat saħaq li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta mal-1000 proposta li jindirizzaw l-isfidi li jaffaċċjaw in-nies jum wara l-ieħor. Ian Vassallo fakkar li gvern ġdid nazzjonalista jibni netwerk ta' sptarijiet sabiex il-poplu jkollu servizz tas-saħħa ta' kwalità. Rachel Williams tqarret li n-nuqqas ta' governanza tajjeb jissarraf fid-tbatija l-poplu u fakret li l-gvern għadda liġi li minna jgwadanja min jevadi t-taxxa. Dan fil-waqt li George Vital Zammit qal li l-Kunsilli Lokali se jerġgħu jieħdu d-dinjità tagħhom bil-Partit Nazzjonalista u jgħid politika sostenibbli.